Nilqakom għall-programm ieħor Politiku. Illum ġewwa l-istudio miegħi nilqa' lis-sur Neville Gafa, nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna. Mela Neville, Sellimlek l-ewwel ħaġa u grazzi tal-istedina. mela tgħidilna xi ħaġa fuq qabel nibdew sensiela ta' domandi. Jiena issa ovvjament irtirajt minn kull kariga politika li kelli. Qed ngħix u naħdem għal rasi, ġifieri qed ngħix ħajja sempliċi kemm jista' jkun. Mela, inti kont ovvjament wieħed minn nies tista' tgħid fundamentali fil-gvern li kien imexxi Joseph Muscat. Kellek rwol attiv ħafna. Ir-rwol li kellek x'kien eżatt u llum għadek parti inti mill-partit? Le, llum jiena m'għadniex parti mill-Partit Laburista, kif ħalmet ftit ilu irreżenjat minn kull kariga li kelli fl-2020 għal daqstant ma nokkupa l-ebda kariga la fil-partit u lanqas fil-gvern. Okej, issa, inti nafuk li bniedem li titkellem pjuttost open voldri jisu dak li tara ħażin tgħidlu ħażin, anka voldri reċentament. Però hemm issa nies fil-Partit Laburista li huma attivi għandhom karigi għolin fil-Partit Laburista. Li nies bħalek jgħidu li jew inti traditur u qed tipprova ta' meħsara lill-Partit Laburista. Xi tgħid fuq dan inti? Għennet nipreferi li bħalissa jaruni traditur imma t-lessin oħra ma tiġix elezzjoni tintilef. Ġifiri lest l-refa responsabilta bħalma li għamilt, jena kull ħaġa li għamilt u li jett erfajta jena u ma tfajta fuqħat. Iva, nemmen illi wasal iż-żmien illi il-partit jara daqxej eżattament fej qed jimxi ħażin għaliex nemmen illi qed nitilfu s-simpatija tal-poplu. Naħseb ir-riżultat li kellna ftit ta' jimilu kien ċar li l-partit beda jitlef is-simpatija tal-poplu Malti Wawċi. Issa biex nidiskutu forsi daqsxejn ukoll ir-riżultat u għafat li da l-partit tilef 35,000 vot tiġi mill-elezzjoni li kien hemm qabel u daf relattivament żmien qasir sentej u nofs 3. Issa inti kritikajt kemm il-darba nies bħal CEO li hemm tal-Partit Laburista li onestament jien nara mill-ġilerajt post tiegħu l-ispeċi da. Nies li jidnaf ma jaqblux miegħu jew xi ħaġa għalih jiġu faxxisti u daw l-affarijiet kollha. Inti taħseb bniedem li għandu dik il-kariga irid jipprova jiġbor il-kulħadd taħt il-kappa tal-partit jew kull ma jaqbilx miegħu da. Speċi isma' m'għandniex nagħmbu kitlaqlem. Naħseb huwa sigriet magħruf li kemm ilu CEO tal-partitu il-bibien tal-kwartieri, ġifieri taċ-ċentru Nazzjonali Laburista, inħalqu għal-mijiet tal-Laburisti li kienu hemmhekk qablu. Mhux qed nirreferi għalija għax hemm min kien ilu jimmilita fil-partit 30 sena u fuqhom. Jiena forsi ma kontx ili daqshekk. Imma literalment li kif daħal CEO dan bdew jingħalqu l-bibien. U l-ewwel ħaġa li kont qed nistenna jiena sija wara r-riżultat illi is-CEO tal-partit li taħtu li dan għandu track record li l-Partit Laburista tilef 30,000 vot, kellu jerfa' responsabilità immedjatament u jirreżenja. Mhux sallum dan sallum għadu jokkopa din il-kariga anke meta għandu pressjoni biex jitlaq kemm internament tajjeb u kif ukoll hemm barra ma hemm barra ħalli forsi il-karattru tiegħu ma tixkas ta' minnu hemm barra u qalu li ma jinteressax fil-voti. Imma meta għandek inti stress u qed jgħidulek isma' itlaq illum qabel għada u tibqa' hemmhekk, allura hemmhekk dik turi jkun bat l-arroganza sa fejn tasal tiegħu dar raġel. U nemmen illi fil-jiem li ġejjin il-partit għandu jieħu stand fuq għad il-biċċa xogħol u kemm jista' jkun issolvi din l-issue din il-pożizzjoni tas-CEO mara kemm jista' jkun. Jiena ma narax għalfejn illi kellhom jirreżenjaw biss Daniel Mikallef u Chris Fern. Jiena kont nippretendi wara emorraġija ta' voti bħal din l-amministrazzjoni kollha tajjeb terfa' responsabilità u jaħarbu l-emmu għaliex taqta' individwi minnhom li vera ħadmu u baqgħu jaħdmu sal-aħħar minuta, il-bqija hemm ħafna minnhom illi daw sparixxew. Fejn kienu? Għasel counting hall. Għasel counting, eżatt, jiena l-counting hall ma kontx għaliex ma ħallewniex nitla'. Tajjeb il-poplu barra jkun jaf. Din it-tieni elezzjoni li l-Partit Laburista ma ħallinix nitla' u nkun volontier il-counting hall tajjeb. Ġifieri da kif qed tgħidu intom naqas il-counting hall ma dieru daw ħaseb wara kemm bdew iħabtu rashom
wara r-riżultat. Issa inti għadek kif għattu koll li tinkwieta li fl-aħħar mill-aħħar 3 snin oħra il-gvern jista' jitlifa l-maġġoranza li hemm. Taħseb jekk il-Partit Laburista mhux ħajisma' jista' jkun li ħajjiġrilu kif kien ġralu il-gvern ta' żmien Gonzi? Jiena li qed tinkwetani ħafna wara dan ir-riżultat ta' ftit jemilu huwa illi jidher ċar illi il-poplu tajjeb mhux il-Laburisti, il-poplu qabad momentum ġdid. Qabad momentum illi qed f'direzzjoni opposta ta' fejn kienet jimxi bħalissa mal-partit. U meta l-poplu jaqbad momentum, huwa diffiċli biex twaqfu u terġa' tiġbdu lura miegħek, ma marrux ħafna l-bot. Fl-2008 il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni b'1500 vot. Imma l-poplu hemmhekk kien qabad il-momentum, ġara. Fl-2013 erbaħna il-Partit Laburista taħt Dr. Joseph Muscat rebaħ b'36,000 vot. Laqat ma kienet. Laqat ma kienet. U mhux qed ngħid li ħajġri hekk, imma iwa jien tinkwetani li l-poplu qabad momentum f'direzzjoni diversa mill-Partit Laburista. U maġġoranza ta' 8,000 vot għal min jaf in-numru għal min ħadem il-kampanji kif qed tgħid inti għalija taf x'huma 8,000 vot. In-nazzjonalisti teknikament iridu jirkupraw 4,000 vot. U jiġu ras imbras magħna. Daqshekk hija faċli li tintilef u tintrebaħ elezzjoni. Issa, jien nara bħalma tarenti għax issegwi ħafna. Tara n-nies li tipo għajmin fil-fema tiegħi jkunu laburisti ġenwini u onesti jidru nkwidati u ma stesset jgħidu rridu nerġgħu nġibu lura n-nies. Anka Joseph Muscat għala dil-ġemal speċi ma jifhimx da kif nies bħal Konrad Borxmanxja spiċċaw daw biex kellu jitlaq mill-partit. Daw jixtiequ li l-partit jerġa' jiġi jisu għalmenu man-nies kif kien. Però mbagħad hemm jisu dak il-ħajt ta' daw in-nies jien insejħilhom fil-verità arroganti li maqtugħajn minn nies li qed waħlu kollox. X'taħseb li tista' tibdel dis-sitwazzjoni imma n-nies iridu jitkellmu iktar u ma jqogħdux jibżgħu? Jiena naħseb li n-nies tkellmu ċar kristall ġimagħtejn ilu. Tajjeb, issa sta għall-Partit Laburista u mhux ħadoqgħod insemmi l-gvern għax issa dinha kwistjoni ta' partit. Ta' partit. Sta għall-Partit Laburista illi irraqqas u jipprova ma jibqax arroganti daqshekk man-nies. Tajjeb, u jibda jisma' veru. U mhux iħalli lejlet l-elezzjoni u jiena nċempel il-Melcolm u jiena nċempel il-Ċikku. Tajjeb, għax dawk it-telefonati iktar jurtaw in-nies. U qed tinkwetani wkoll issa x'issa aħjar. Issa bdejna nċemplu n-nies, okej, vera tajjeb minn il-ġimgħa. Hemm issa aħjar, isma' inti x'jiġifieri ma vvotajx, għalfejn ma vvotajx inti. Tajjeb ukoll, jiġifieri aħna issa flok ħanċemplu ħanisimgħu ħanipprovaw insolvu l-problemi li għandhom. Ħanintimiddawhom ukoll issa. Jiena dil-ġimgħa dal-aħħar jiem irċevejt mijiet ta' messaġġi, mijiet, għadna qas weġib kollha. U kulħadd jgħidlek l-istorja tiegħu. Kulħadd jibża jitkellem. Kulħadd jibża jitkellem jgħidlek isma' ara ma semminix ta' imma ġar hekk hekk u hekk. Kulħadd jibża jitkellem. U l-istess sitwazzjoni qiegħda wkoll fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista għaliex. Għaliex inti għandek eżekuttiv magħmul minn nies li għandhom kollha impjieg mal-gvern. Allora dana kulħadd imur fl-eżekuttiv jisma' u jaċċetta dak li jgħidulu l-mexxejja tajjeb. Wasal iż-żmien ukoll li l-eżekuttiv jagħmel xogħlu. U ma nibqgħux nibżgħu għax jekk nibqgħu nibżgħu ħanilfu l-elezzjoni. Jien nippreferi niderik raħ mal-mexxej jew mad-deputat mexxej, imma naf illi qed nagħmel għall-ġid għaliex ma nistgħux nibqgħu mixjin f'din id-direzzjoni milli noqgħod kwiet u nkun ammissjoni tal-iżball. Issa semmejt ukoll inti li għax jisu anka daw l-affarijiet kważi kollox segret li jidher li Alejandro Balzan kien responsabbli mill-kampanja elettorali. Naħseb ir-riżultat huwa fatt, ir-riżultat huwa diżastruż fil-verità għall-Partit Laburista storajt hemm il-Kunsilli marru naqra aħjar, però l-Kunsilli il-probabilità għax ikun hemm il-konsilliera li ħadmu f'dak ir-raħal partikolari u n-nies terġa' tihom il-fiduċja, però jekk ikonna nikkumparaw like with like iktar ja l-MP election importanti milli l-konsilli.
Issa inti ktibt li dal-bniedem saqsejt propjament Mhm. jekk kienx responsabbli dal-nies li kienu ilhom ħafna fil-partit bħal Aaron Farrugia, Żgur. Deborah Xkembri, Etienne Greco, semmejt Biżibilju Smiet. Issa ma tispiċċa qatt. Eh, spiċċaw daw kollha prattikament keċċew bil-pulit mill-partit. X'għandek xi tgħid fuq għadi, għax daqaj minn daw qed intajru l daw in-nies li ilhom stabilita ħafna kif qed inti. Aħseb wara the man in the street hekk ħajmur. Forsi jisaqsi xi ħaġa li għandu jieħu bid-dritt għax hawnhekk aħna tajjeb ngħidu m'aħniex nitkellmu li inti tmur għand il-gvern biex tieħu l mhux suppost tieħu. Żgur li le. Dak huwa ħażin dejjem. Żgur li le. Imma li għandek inti bid-dritt, naħseb kulħadd għandu jkollu Ekku. il-faċilità u ma joqgħodx jittallab għand il-Ministri laqqas. Ekku. Dana jidher li huwa persuna li jaħseb li huwa omnipotenti li qed iqislu nnifsu bħala Richard Kakija Karwana ġdid, imma naħseb bejn u bejn Richard Kakija Karwana hemm baħar x'jaqsam għax ir-riżultati li kiseb Richard Kakija Karwana fi żmienu laqqas dana laqqas f'sentej għax f'sentej da l-aħħar sentej tlifna 30,000 vot bih ġifieri hija dana qed jippretendi li ikollu kulħadd handpicked minnu f'kull dipartiment, fil-partit, fil-gvern, jiddeċidi hu min jidħol kandidat u min ma jkunx kandidat, jiddeċidi hu min fejn jitilgħu co-opted il-membri parlamentari, jiddeċidi hu min jispiċċa barra fir-reshuffle jew min jispiċċa l-direttura barra bħalma kellna Rosien Kutajjar tajjeb. X'qed jistennew ir-Rosien Kutajjar milli jdaħluha? Xiġifieri fuq istruzzjonijiet tal-Leander Balzan Rosien Kutajjar titlob apoloġija. Titlob apoloġija lil min? Min għandu jitlob apoloġija issa? Min ġimmatejn ilu daw? Rosien Kutajjar li dejjem kaxkret il-voti lill-Partit Laburista? Jew Leander Balzan li tellefna 30,000 vot? Mistoħbi, inviżibbli, ma nafux fejn qiegħed. Alright, issa, mela, inti ovvjament bniedem li bla ebda dubju naħseb tammira l-Joseph Muscat u tmexxija li kien imexxi. Però ovvjament illum il-ġurnata hemm daw l-akkużi kontrih fil-qorti. Issa inti li taħseb li hija parti minna, ovvjament hemm il-qorti da kumbattara l-affarijiet, però li hemm ukoll di fiha daqsxejn logħba politika u hemm ċertu nies li forsi anke fil-Partit Laburista qed jaħdmu jisu jitfit ma' l-edewwa li kellu Muscat fil-politika. Jiena nemmen iva li fil-dan il-każ li għaddej bħalissa l-qorti u wieħed minn nies li huma akkużati huwa Dr. Joseph Muscat nemmen li hemm moħbija. Tajjeb. Jiġifieri huwa inutli jqogħdu jippruvaw waħlu fl-establishment u establishment huwa faċli tinħeba wara l-establishment. Imma nemmen li qatt jasal iż-żmien li nkunu nafu verament dik li moħbija ta' min hi. U nemmen li mhux parti mill-establishment. L-establishment li qegħdin jippromovu il-Partit Laburista. Nemmen li dik moħbija tista' tkun ukoll minn ġewwa l-Partit Laburista. Din hija l-opinjoni tiegħi, u ġifieri qed nefa' responsabilità tagħha jien. Tajjeb, imma inti saqsejtni jiena ħassejt li għandi wieġbek dik l-opinjoni tiegħi. Hija nemmen li hija logħba politika perikoluża ħafna, anke l-mod kif tara kif tresqu nies il-qorti, però ma xtaqx tidħol iktar. Le l-każ ovvjament għax ovvjament. Imma nemmen li hemm qid moħbija. U l-qudiem inkunu nafu ta' min li moħbija. Fil-fatt ukoll l-avukat Dr. Jason Azzopardi li kritikak kemm il-darba inti mhux darba u tnej, però għal darba ta' raġun ukoll, għal speċi anke timing tal-inkjesti u hekk għal jidher naqra jisu farfext biex ġara kollox kif ġara. Xietejt fuq għadi għax biex qabel miegħek dan. L-ewwel sallem il-Dr. Azzopardi għaliex kemm il-darba kellna battibek ġifieri kważi ma naqblu f'xejn hija. U tinsiex jiena m'iniex avukat tal-kriminal, ġifieri bil-loġika tiegħi ħriġ għalijek aħseb wara avukat tal-kriminal bħalma huwa Dr. Jason Azzopardi u l-oħrajn kemm għandhom opinjoni iktar vasta milli għandi jiena fuq dil-biċċa xogħol. Issa huwa fatt li Muscat kien irnexxielu jirbaħ b'dawk l-ammonti ta' voti. Għax kien tista' tgħid fetaħ il-partit u tista' tgħid il-gvern għal kulħadd, l-ispeċi min irid jaħdem. Ħadem. Però jista' jkun mhux kulħadd kellu intenzjonijiet tajbin. U forsi l-fatt ukoll li ħalla l-kulħadd jaħdem ċertu affarijiet taħwit li seta' sar kien jiġi evitat kieku. L-ispeċi jisma' ħalla l-kulħadd vera jaħdem bla problemi, imma mbagħad ikun hemm min jabbuża bħal dejjem. U forsi hemmhekk il-partit falla li iżomm daqsxejn irriedni fejn kien hemm bżonn.
Jiena nemmen li f'kull gvern, mhux gvern Malta biss, imma f'kull gvern li hawn fid-dinja ikun hemm lokal abbużi. Naqblu ġifieri dana di mhux xi ħaġa li ġrat Malta biss. Ejwa, jista' jkun li kien hemm abbużi, però jiena konvint li dawn l-abbużi saru huma kollha minn wara dar Dr. Joseph Muscat. Dika m'għandix dubju fuqha jiena. All right, issa, bħalissa, I mean, tisma' ħafna tgergir f'Malta fuq ir-riżultat juri. Għandek il-problema tal-overpopulation li da kulħadd qed jaħbad ġo xulxin. Traffiku, sistemi ta' dranaġġ li saru mhux ilaħqu, toroq qed jerġgħu jinqalgħu wara ftit. U dan qed naraw foldri vera, I mean, il-verità hija fi żmien Joseph Muscat bdew ġejjin ammont ta' barranin, però l-aħħar 4 snin splodew b'mod radikali. U apparti minn hekk erġajn qed nagħmlu deficit mhux surplus kif kienet isir għax il-pjan dak kien li jsir surplus biex ovvjament il-pajjiż imur il qudiem. Taħseb il-gvern però issa preżenti flok qed iħares long term tal-affarijiet qed jimxi daqsxejn management by crisis jisu naraw x'jiġri, hekk hemm bżonn daħħal u mbagħad naraw u l-standards huma li huma. Naħseb huwa gvern reactive and not proactive. Ġifieri u across the board tidher ġifieri mhux fejn jitlu barranin u fejn jitlu traffiku naħseb across the board jgħidha fl-opinjoni tiegħi jiena. Ejwa kellna bżonn niġibu l-barranin aħna u għad għandna bżonn li jkunu l-barranin tajjeb għaliex l-ekonomija imxiet u tibqa' timxi b'dawn il-barranin ma ninsewx dawn qed jagħmlu ħafna xogħol illi l-Malti llum ma rridx jagħmlu, però minn naħa l-oħra rridu nisimgħu il-karba tan-nies u rridu nħolqu l-bilanċ. Bilanċ bħalissa mhux qed isir. Ġifieri minn banda rridu nieħdu ħsieb aħna li t-turiżmu jibqa' miexi l qudiem, li l-ekonomija tibqa' tikber bħalma kibret fis-snin ta' qabel, però mhux qed kostu mbagħad għall-poplu Malti. Ġifieri il-gvern irid jara fis-siktar kif ħajoħloq bilanċ bej il-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Biex jista' jkun il-poplu Malti ma jkollux jerfgħu mbagħad l-ikbar piżijiet u l-ikbar dwejjaq. Dina huwa segret magħruf li traffiku mhux Malta biss. Min isifer u joħroġ barra minn pajjiżna jarah it-traffiku ma Malta huwa dak li hu. Jiena nemmen konna qbadna tajba wkoll fejn jidħol traffic management. Ġara f'da sentej ma nistax ngħid. Però niftakru qabel kien road management tajjeb saru proġetti li qatt ma rajna bħalhom qabel. Il-traffic kien ejwa għamilna żmien ma kienx qed ikun daqshekk ta' volum, imma f'daqqa waħda. Qabel forsi kont tgħid tara ħa nipprova niskappa l-5. Illum fis-siegħa ta' nofsinhar kif tasal San Ġiljan biex titla' lejn il-Mellieħa ma tasalx. Jew viċi versa minn San Ġiljan biex mur il-Marsa fis-siegħa ta' tnejdu mhux fil-5. Illum ġej jibla ħin. Illum ma tistax tippjana għax kull xejn toħroġ fit-triq ħaseb it-traffiku. U hemmhekk il-gvern irid jar isma' fejn inqasna issa aħna? Għaliex qabel ma kienx hawn din il-problema. Fejn qiegħda Transport Malta issa, Infrastructure Malta, qed jikkoordinaw kif kienu jikkoordinaw qabel, għax qabel kien hemm koordinazzjoni vera għaddejja tajjeb. Biex saru dak il-proġetti f'qasir żmien u it-toroq baqgħu għaddejjin mhux normali imma ma kienx hawn din it-traġedja. Ġifieri dan kollu jurik li koordinazzjoni hemmhekk m'għadix bejn id-dipartimenti. Għax fil-fatt proġetti kbar ta' toroq. Palissa mawx. Kollhom kien magħluq u jerġgħu jinqalgħu wara xahrejn tlieta jerġgħu voldri. Tara pereżempju water services qed jinqalgħu fl-istess post fejn hemm triq magħluqa bikrejn, m'hemmx koordinazzjoni ta' xejn. Taħseb li da jista' jkun hekk għax issa domandek ta' malaj li kien hemm il-management li tajjeb jew ħażin, issa taqbel jew li ma' Joseph Muscat, però kien hemm nies li almenu kienu jiddeċiedu kienu jafu x'inhu ma jagħmlu fuq ċertu affarijiet. Illum ħabba forsi ma nafx ċertu insecurity hekk daw in-nies twarbu kollha u poġġejna nies li kif qed inti anke ġol partit stess jgħidu iva l-kollox. Ovvjament il-pudin imbagħad qed isiru dawn mhux kapaċi jieħdu deċiżjonijiet u jaraw filla. Dikka waħda mill-problemi li issa qed iġu mhux bħala partit anke bħala gvern. Għax inti raw kif għamlu ħelsu minn ħafna nies li kienu f'top positions u li kienu nies ta' esperjenza biex flokhom imbagħad iddaħħlu nies li m'għandhomx esperjenza tajjeb u li huma jesser ġifieri kull ordni li tiġi minn fuq. Titqgħod għalija u mexxi. Mhux hekk l-affarijiet u ġifieri
Qabel kellek iktar kwalità. Illum m'aħniex qed iħarsu lejn kwalità, illum qed iħarsu lejn min hu l-iktar lejali lejja. U hekk ma tistax imxi l qudiem. La fuq livell lokali waqqas fuq livell ċentrali jiġifieri. Issa kritika wkoll li taqla daqsxejn mill-oppożizzjoni, il-mainstream media u forsi anke xi erba' fil-Partit Laburista li jgħidu li inti speċi għax qed taħdem favur ir-Russi kważi kważi xi aġent ukoll ta' Putin foldieri u jħallsek. Però efimni, naħseb jiena ukoll nitkellem fuq il-verità li wara sentej tal-gwerra. Efimni, r-Russja baqgħet b'saħħitha anzi komplet tikber u ġiet ir-raba ekonomija tad-dinja. Art ħadu mhux ħażin mill-Ukrajna, voldra ma ġara xejn milli qed tipprova l-Ewropa tbella lin-nies. Inti di kif taraħħa però fis-sitwazzjoni wkoll kif taffettwa l-Malta x'il-gvern tajjeb jew ħażin qed jieħu t-triq tal-Ewropa wkoll issa voldri jkun hemm vera elementi fil-Partit Laburista to bifer li baqgħu jitkellmu daqsxejn fuq in-newtralità u hekk però when it comes to business ġoliju kollox iwa ngħidu. Kollox iwa u kollox jiġbdulna l-ispaga tajjeb kontra r-Russja u aħna nimxu magħhom. L-ewwel nett inti aħna bħala pajjiż newtrali qatt m'għandek tiġġieled ma' pajjiż enormi bħal Russja. Tajjeb. Jiġifieri ir-Russi m'għandhomx jitilfu minna, imma aħna għandna xitilfu. Barra minn hekk qed naraw kemm saru sanzjonijiet kontra r-Russja. Min qed ibagħat illum? Il-Ġermanja, l-ekonomija Ġermaniża, kullimkien kisret l-Ewropa kollha. Illum ir-Russja iktab sata minn qabel. Għandha production iktar minn qabel. Hija qed flok qed timporta issa qed jipproduċi kollox huma. Saret kif qed inti l-akbar forza fid-dinja. Jiġifieri at the end of the day aħna Malta x'nitilfu għandna. Għax tmur ħażin il-Ġermanja u hekk aħna ħambagħtu ovvjament. Eżattu. Hija relatata. Issa għadu kif kien hemm konferenza supposta paċi ġewwa l-Iżvizzera biex issir paċi bejn l-Ukrajna u r-Russja, però diem minn ħafna nies ġiet deskritta bħala farsa fil-fatt nofs il-pajjiżi li ġew mistiedna jattendu laqqas biss marru, 12 oħra vvotaw kontra dak li dik fosthom l-Indja, is-Saudi Arabia, voldri meta tinkorpora għandek l-Indja, ċ-Ċajna, I mean Saudi Arabia, ħafna pajjiżi Afrikani li daw huma emerging economies voldri. Eżatt. Da. Kollha qasat jagħtu każ voldri x'qed jgħidu daw in-nies taħseb li di fil-verità kienet farsa wkoll għajmex ma tistax tiddiskuti l-paċi jekk ma ġġibx. Tanti oħra ekku. biex jiddiskuti. To be honest, qasna f'xint qalla xaqqas biss indenja tuħ insegwija. Insegwija meta m'hemmx ir-Russa parteċipi. Dax taħditu huma. Qed tifhem ġifieri. U nerġa' mmurlek il-punt jiena għadni ġej mir-Russja, għamilt għattajt ċar ir-Russja, ġifieri u tqajt ma kelli privileġġ niltaqa' ma' nies illi huma nies importanti u anke titgħallem kif iħarsu lejn il-politika huma. Li jħarsu lejn il-politika ħafna differenti milli nħarsu aħna l-Ewropej. U anki di xi ħaġa oħra li xtaqt ngħidlek, mela aħna nagħmlu sanzjonijiet fuq ir-Russja. Jiena dħalt fis-supermarkets skantat. Li trid issib ġelet, ċikkolati tal-Ewropa, kollox, li ssib hawnhekk issib hemmhekk. Għeddi bis-seta jiena. Jiġifieri u għalhekk l-iżball li sar apposta mill-EU li hu x'għamlet li hu ibblokkat l-aċċess għall-midja tar-Russi. Għaliex biex jiena u inti u nistem barra ma nkunux nistgħu nkunu nafu x'qed jiġri u x'qed jingħad mir-Russja. Dina l-Ewropa li niftaħru fiha demokratika, tifhimni? Amma ta' tmur hemmhekk imbagħad tara dinja oħra. Tgħid di mhux vera. Għandhom is-supermarkets vojta għax hekk ipinġuha ir-Russja. Nies imutu bil-ġuħ. Tibqa' skantat bil-karozzi li għandhom ġifieri issib kollox tidħol ġo farmasi issib kollox ditti Franċiżi, ditti Ingliżi normali. Ġifieri tista' titħaq bil-popli, però ma tantx ħajdumu jitqu bil-popli. N-nies jisu qed jindunaw. In-nies qed jindunaw anke naħseb kif ġew kif il-voti li ġabu ċertu partiti fl-Ewropa naħseb. Jirrifletti li. Eżatt. Mela, però jekk l-Ewropa ħatibqa' tippersisti fuq dawn l-affarijiet, is-solet kif semmejt tajjeb inti l-elezzjonijiet, eżempju
il-gvern Franċiż kellu jxolli l-Parlament għand kemmar ħażin fil-da u kienet ċara Macron għallhom aħna rridu nidħlu fil-gwerra ma' Russja, però n-nies donnu ċaħdu issa naraw x'ħajġri fl-elezzjoni u mill-banda l-oħra għandek Le Pen li qalet isma' ħa nipprova nsib trattat ta' paċi fl-aħħar mill-aħħar. Però jekk ħajibqgħu daw it-tip ta' nies ta' Macron fil-verità mezzola wkoll minn li jgħidula li hu tagħmel, hemm ċans li l-Ewropa ħatispiċċa fi gwerra fl-aħħar mill-aħħar. Jiena nemmen illi jekk Alla-ħares qatt tinqala gwerra bejn ir-Russja u l-Ewropa, ikun ikollu t-tort tal-Ewropa. Ir-Russja ilha snin tissapporti, ilha snin twissi, tibqgħu xers u lejja. Issa dal-aħħar sentej ilha twissi wkoll ħafna tibqgħu xtatu armi biex jiġu attakkati bliet tagħna u x'qed jiġri. Qed jingħataw jibqgħu issa Taljan ukoll ħabbret li ħadd tibgħat iktar missili biex jiġu attakkati Russian cities. Jiena naħseb illi l-Ewropa tagħmel minn kollox biex tinstiga gwerra. Jiena hekk qed nara. Ir-Russja kemm il-darba qalet u ejja ngħidu din il-gwerra bdiet. Mhux kif qed jgħidulna in-NATO u l-Western Media. Il-gwerra bdiet għaliex l-Ukreni fl-2014 sar kolb ta' stat tajjeb imħallas mill-Amerikani u bdew jattakkaw ibliet fl-East u qatlu ħafna nies u dinha baqgħet tirrepeti għal snin. Sakemm u hemm dokumentarju fuq il-BBC wkoll. Ekku, dik importanti ħafna. Min irid jara. Dawn huma fatti. Russja damet mill-2014 sal-2022 biex daħlet mbagħad fl-Ukrajna. Mela. Issa, forsi wkoll diġà għadnija fil-bidu ma peress issaqbadna l-ixju fuq din il-gwerra tal-Ukrajna. Taħseb li il-gvern u eventwalment il-Partit Laburista qed jibża daqsxejn milli hu mhux ħażin. U fl-aħħar mill-aħħar qed nagħmlu għadu għal ġejda mir-Russja, fil-verità Russja x'qatt tagħmlilna lilna bħala pajjiż. La li jenna waqas pajjiżi oħra naħseb jien naħseb li fejn tidħol Malta. Naħseb qed nagħmlu żball li niġġieldu mar-Russja. U qed nagħmlu żball ikbar ukoll li qed niffukaw fuq l-Unjoni Ewropea. Biss, u tajjeb, u qed ninsew pajjiżi bħall-Indja, pajjiżi bħas-Saudi Arabja, bħall-Iran, kif issemmi l-Iran hawnhekk, jieħdu ara ma semmix l-Iran hawnhekk. Mur ara daqsxejn it-trade agreements li hemm bejn li u l-Iran, u mu veru xejn. Għax issa taħdem għall-Iran kemm trid. Ovvjament basta ma taħdimx fuq weapons imma. Mhux hekk, li aħna m'għandniex. Hemm ju trade agreements. Illum imullek negozjant ġifieri fid-Dipartiment ta' Dwana, pereżempju, isma' nista' nġib xi ħaġa mill-Iran ma semmix l-Iran. Għalfejn. Italmu u għalmu l-poplu li mhux veru. Talqux il-bibien għal daw il-pajjiżi illi huma l-futur. Ekku. X'qed nieħdu aħna mill-Ewropa? X'nistgħu nieħdu iktar aħna fil-verità? Qed neħlu ħafna ħin, qed neħlu ħafna riżorsi, qed neħlu opportunitajiet u qed jaqbżuna pajjiżi oħra. Issa, l-Ewropa trid li l-Ukrajna tidħol ġoliju u jridu jaċċelleraw il-proċess ħafna. Inti taqbel ma da anka fl-ambitu li l-Ukrajna ilha l-iktar pajjiż korroġ ġol-Ewropa ma nafx għalkemm il-sena voldir, imma daw f'daqqa waħda jgħidu that they share our values u dal-affarijiet ħafna u kważi Zelensky ġabuh Padre Pio kważi. Inti taqbel li l-Ukrajna tidħol fl-EU, issa speċjalment kif qiegħda s-sitwazzjoni. Żgur li ma naqbilx kif jista' jkun ikollok l-iktar pajjiż korrot li hawn fl-Ewropa wieħed mill-iktar fid-dinja u jidħol ġo l-Unjoni Ewropea. Mbagħad però jiena minn banda l-oħra ma tantx niskanta ta' illi għandek l-iktar istituzzjoni korrotta li hawn u qiegħda tinnegozja ma' pajjiż korrott, ġifieri I'm not surprised. Qed tifhimni? Però li minn dan x'int għal ġewwa mbagħad, x'int għal ġewwa u jiena konvint li ħafna mill-pajjiżi fil-verità ma jrixxuqux li l-Ukrajna tidħol fl-Unjoni Ewropea. Għaliex? Pereżempju jekk tmur għall-agrikoltura. L-Ukrajna hija pajjiż enormi fejn tidħol l-agrikoltura. Di awtomatikament ħatkun qed tassorbixxi il-budget kważi kollu tal-Unjoni Ewropea, ġifieri deep down jien ma nemminx li xi darba għad jiftħulha l-bibien. Issa hemm issue oħra interessanti li ħadd iġri din is-sena hija li f'Novembru jkollna l-elezzjonijiet ġewwa l-Amerika.
Taqbel jew le l-Amerika huwa wieħed mill-iktar pajjiżi influenti fid-dinja u x'jiġri hemmhekk jaffettwa prattikament kull imkien. Issa l-għażla li hemm hija bejn Trump u Biden, I mean taqbel jew le ma' Trump għax jqogħdu jpinġuh bħala miġnun u dal-affarijiet, taħtu ma kien hemm l-ebda gwerra, taħt Biden ninsabu f'xi fer it-tielet gwerra dinjija dik il-verità apart taqas ikun jaf fejn qiegħed u x'qed jgħid. Inti kif tara x'taħseb li ħajjiġri hemmhekk? Jiena naħseb l-ewwel nett iktar ma huma qegħdin jattakkaw lil Trump u iktar huma jiftħulu kawżi jresquh il-qorti, iktar in-numri qed juruhom illi sejrin żbaljati u ċ-ċansijiet li Trump jirbaħ l-elezzjoni fl-4 ta' Novembru huma ħafna ikbar milli kienu sena ilu. Tajjeb, jiena nemmen ukoll illi Alla ħares ma jirbaħx Donald Trump għaliex jiena ħanamela ċara qatt ma kont nagħmilha qabel, ħankun sinċir miegħek. Però meta rajt kif żviluppaw l-affarijiet dan l-aħħar, biddilt femti u bdejt nara l-viżjoni tiegħu. Jiena naħseb illi id-dinja llum għandha bżonn żewġ persuni partikolari, Donald Trump u Vladimir Putin fuq in-naħa l-oħra. Jiena nemmen li b'dawn in-nies flimkien fuq mejda jiġu solvuti ħafna issues u ħafna gwerer. Fil-fatt tifhimni kont ħansaqsik jekk jitla' Trump taħseb dil-gwerra bejn l-Ukrajna u Russja jien nexxielu jsolvija wkoll. Kif l-aħħar mill-aħħar kien solv anke kienet ħataqbad man Nord Korea malli telu. L-unika president li daħal Nord Korea folder xi ħaġa tajba għandu. Da bil-fatti, da jurik bil-fatti hu. Hija jiena nemmen illi jekk ikun hemm Donald Trump, nemmen illi tinstab soluzzjoni mill-malajr kif qed jgħidu. Issa inti qajjemt punt ukoll ftit ilu. Li maħniex inħarsu lej il-futur tad-dinja x'inhu. Għalmen forsi ma jafx illum parti li huwa wkoll il-BRICS li qiegħda qed tiżviluppa, però l-BRICS di tant kemm hemm pajjiżi ġo fiha li huma kbar li prattikament illi hu jibilgħuha waħedha qas tibda bħala ammont ta' nies, I mean art, inti taħseb li għandna wkoll nibdew inħarsu lej daw il-pajjiżi għax jekk mhux ħanħarsu ħantellaw ħajt. Żgur li ħanbagħtu l-qudiem m'hemmx tara. Se jkun suwiċidu ekonomiku. Jiena naħseb li ġa qegħdin tard imma ejja ngħidu li għadna fil-ħinija, jiena nixtieq nappella l-gvern biex kemm jista' jkun iħares lejn il-BRICS jimmonitorja kif qed tikber, jara daqsxejn ukoll pajjiżi oħra kif qegħdin jittrattaw ma' dawn il-pajjiżi li huma jekk taqgħodhom flimkien huma l-ikbar maġġoranza li hawn fid-dinja. U naħseb illi anki minn kif fejn imiex l-Unjoni Ewropea naħseb illi wasal iż-żmien li aħna bħala pajjiż żgħir ukoll nibdew nfittxu swieq oħra bħal dawn il-pajjiżi li qegħdin jiffurmaw parti mill-BRICS. Ħansaqsik xi ħaġa oħra daqsxejn fuq l-EU. I mean, l-EU trid tidher ovvju li anke eżempju ħanetkellmu issue fuq l-abort li dajret jidħol kullum kien bil-fors u da drittijiet. Mezzola kienet malli bdew isaqsuha fil-bidu qabel il-kariga ir-rinunzjat għal-vot biex la tfuħnaħa u astentnaħa l-oħra. Inti taħseb jekk l-EU ħatibqa' tindaħal ġo l-istati kollox x'irid isir tipo kaċċa, abort, x'nieklu prattikament, 4 ijiem oħra naħseb anke x'ħin inħasslu. Taħseb li ħadkompli titlef mill-popolarità u jista' jkun li iktar pajjiżi jispiċċaw jitilqu minnha. M'għandix dubju u nispera li wara l-Ingilterra issa jibdew pajjiżi oħra li jibdew biex jaħdmu fuq exit plan biex jitilqu l-barra, jiena kulħadd jaf jiena m'inhix wieħed minn dawn l-inħobb l-Unjoni Ewropea, ġifieri qatt ma ħares lejha u issa iktar u iktar, ġifieri mill-affarijiet kif qegħdin jiżvolġu, speċjalment fejn jitlu l-valuri, l-Ewropa spiċċat. Ħanerġa' mmurlek lura r-Russja. Meta kont hemmhekk bdejt ninduna x'jiġifieri valuri ta' familja. Differenza. Kemm tlifna valuri dal-pajjiż u tlifna l-valuri mindu dħalna fl-Unjoni Ewropea, ejja ħankunu ċari. Ġifieri jiena naħseb illi jekk ħanibqgħu sejrin nitilfu dawn il-valuri naħseb illi l-poplu waħdu qatt jintebaħ illi it's not the way forward. Mela, ħansaqsik l-aħħar domanda. Inti forsi peress ta' fil-Joseph Muscat taħseb dan qatt naraw nerġgħu lura fil-politika għax hawn min jixtieq hawn min ovvjament jixtieq jara il-ħabs voldri ġiex naħat. Però inti
X'taħseb, mhux tixtieq, x'taħseb li jiġri? Mela, mela, l-ewwel nett nemmen illi jekk u meta Dr. Joseph Muscat jiddeċidi biex jirritorna lura ikunu li ħabbara. Però issa ħammurlek ħammurlek lem x'nistenna jiena u x'nixtieq. Jien ovvjament nixtieq li jirritorna għall-politika, nerġa' ngħidlek it-timing keraħu, però nistenna li jirritorna lura fil-politika għaliex il-moviment li bnejna bejn l-2008 u l-2020 illum dak il-moviment mhux jitnaqqarijiet imma kważi jittiekel. U ir-riżultat li ġibna ġimagħtejn ilu huwa l-ikbar konferma ta' dan, jiġifieri ma naffordjawx, pajjiża ma jaffordjax li dan il-moviment jitfarrak. U nemmen bir-ritorn ta' Joseph Muscat, dak il-moviment jibqa' ħaj u jerġa' jiġi msaħħa bħalma kien qabel. Mela Neville, nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna fil-programm iddiskutejna ħafna temi differenti lokali, l-Ewropa, l-Amerika, tajni kien għara x'tagħmel. Nispera l-qoddim forsi jerġa' jkollna ċans diskutu affarijiet oħra u forsi żviluppi li jkun hawn kemm fl-Ewropa fid-dinja u anke lokali. Nirringrazzja lilek, lilkom, Mario wkoll u l-telespettaturi kollha tagħek. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna u ħeġġixkom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.